dem li titlef zewġ lobitin fi. Fuq il-ballun Rafael Ledesma u Matthews Bissi, il-konklusjoni mekku gol! Birkir Kara fil-vantaġġ, gol li fakkarni f'dak li rajt il-bieraħ fil-logħba Crystal Palace Chelsea. Simili ħafna għal gol tal-Brażiljano Oscar li tal-vantaġġ il-Chelsea kontra Palace. Gol similissimu. Permessi għaw Birkir Kara jmorru fil-vantaġġ. Xi ġmiel ta' free kick fil-32 minuta hemmhekk. Ta' tieni taqsima Sliema ħarġu mill-ewwel fuq l-attakk u kien proprju fis-57 minuta li huma fetħu l-iskor. Meta Ledesma għadda l-ballun lil Michael Missut li b'xur b'saħħtu angulat fix-xaqa tax-xibka jegħleb għal kollox lil goalkeeper Farrugia. Fl-74 minuta Sliema jirdoppjaw l-iskor b'azzjoni simili. Meta Ledesma reġa' għadda l-ballun lil Michael Missut u dam xut fil-baxx reġa' jegħleb il-Farrugia għat-tieni darba mill-lasti ta' membru. Riżultat finali. Tajb emmek maħduma tajb bejn 3 players, one touch football mill-aqwa mit-tim ta' Birkir Kara, Ellington Morajas fil-65 minuta. Jati vantaġġ doppju l-tim ta' Birkir Kara, pas tajb emmek tal-player Ryan Ish. U fil-88 minuta, 6 tal-slima meta Ledesma għadda ballun preċiż lejn Kyle Henry. L-waħdu fil-kaxxa ma' pozizjon tajba ma' l-iskor finali Sliema 6 St. Andrews. Kwist Nasir Ahmed Maxi daħal bħala sostitut fl-aħħar momenti tal-logħba. Birkir Kara fil-vantaġġ fis-16 minuta solitu Rafael Ledesma fetaħ l-iskor għall-Stripes. Ġir li Dos Santos Calzado li għadda pass preċis li Rafael Rodriguez Ledesma li bxut b'saħħtu għelef lill-Borġ għal 2-1. Fit 73 minuta Borġ kellu jkun preċis biex tajjar b'mod fenek lejn Rafael Ledesma dan tal-aħħar bxut tangolat minn tarfi kaxxa għelef lill-Minton. Tal-loba Esat, fil-26 u fil-29 minu temma mbat wara dawk iż-żewġ azzjonijiet tal-loba reġgħet ħanejdu hekk weqgħet fir-ritmu li kellna qabel ħafna lof nofs il-ground issuha Ledesma li jgħaddi fil-direzz. Qawwa tagħhom tul id-9 minuta kollha. Mal-14 minuta l-obta kun intelligenti li Ledesma jġib il-poteska waħdu quddiem Kopriċ biex xut fil-pronti jew jaħbad mal-wieqa.
godan għamun din il-situazzjoni. Rafael Ledesma, Falcone, jiprova jaddilej ma. Imur għal-cross, fil-fat jikrossja Karwana bil-ras, jitajjar sa Dos Santos Calcato li qassam tajjeb hemmhekk il-xut ta' Ledesma illi jaħbat mal-mimduda u Bonello. Bax, importanti ħafna. Kollu miżet kontroll tal-ballun. Intant huma gżira din id-darba naraw ix-xut tajjeb ballun mal-lasta. Ballun mal-lasta ċans kbira t-tim tal-gżira. Wara 13 minuta l-op. Ballun li jiġi deflet. Jaqdek fuq il-ġirja u jista' jkun ukoll perikolus. Huwa Ledesma. Ledesma fil-direzzjoni ta' Mifsut il-ballun ikun twil imma jieħu. Kien hemm dak il-crossing ħafna u l-plejer jintilef u l-ballun jintilef malajr. Huwa Ledesma li jitfa' l-ballun il-qudiem fid-direzzjoni ta' Muscat. Ledesma jgħaddi lejn Jonathan, ċans tajjeb għal Valletta, tlieta kontra tlieta, l-konklużjoni ta' Jonathan kien xi ftit egoist hawnhekk il-plejer ta' Valletta kellu żewġ plejers għadha ideali, Falcone u Mifsut, però għażla xogħol, għara xogħol, għara kemm qed jagħmlu xogħol tajjeb anke l-istess. Il-ballun żgur kienet tkun ħafna karuti din l-azzjoni għad tinbel. Intant briffa jaddilejn Rafael, Rafael li tħol fi kaxxa ballum fil-baxx u bagħad ikun Falcone illi jikkonkludi Oli. Ma qabdu xar, sissa d-difiża.